Il-profeta Eżajja kien qal dwar il-Messija lilu jfittxu l-ġnus u l-amara tiegħu tkun imsebħa. Fuqu jistrieħ l-ispirtu tal-mulej, l-ispirtu tal-għaqal u tal-qawwa. Għall-profeti il-muntanja hi simbolu illi jfisser renju. Hekk fi kliem il-profeta Eżajja il-muntanja qaddisa hija r-renju tal-Alla. Eżajja Ma jagħmlux aktar deni u lanqas ħsara fuq il-muntanja qaddisa kollha tiegħi. Attent ħadkun lest. Iwissi l-Battista Indmu ibdlu triq għax waslet is-saltna tal-mulej. Ħejju triq tal-mulej, iddrittaw il-modijiet tiegħu, kull wiet jimtela u l-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. bil-ħotob mimlijin it-toroq ta' qalbi nillixxa f'kull żmien. Jekk nillixxa f'qalbi l-ħotob, il-qalb tinħeles għat-talb u titlob. Fil-qalb, fil-fus mistur fejn ħajt iddur, bda t-talb mill-qalb bil-mod il-mod lilu nibda narfu f'qalbi stess. Fost il-kwiekeb u sħab stennewhom is-sinjali tas-saltna li tifdihom, iżda mhux fis-sema nsibuhom is-sinjali. Fil-qalb is-saltna, fina. F'Ġesu is-saltna, fostna. Sant Injazju U tikseb dil-qalb l-għarfien ġewwieni tal-mulej u tħobbu u timxi warajh. Fil-qalb, fil-fus mistur fejn ħajt iddur, jinxtell id-dawl, ħanara ċar, u nara id-dinja tixel bih. Eżajja Għax mimlija il-art bl-arfin tal-mulej bħalma l-baħar u miksi bl-ilmijiet. u l-bnedmin narhom jixelu bih. San Pawl Għalhekk ilqgħu il-xulxin bħalma Kristu laqa lilkom għas-sebħ ta' Alla.